L-imxija tal-COVID-19 ħalli żewġ vittmi oħra kif fl-aħħar 24 sija raġel ta' 65 sena u mara ta' 69 sena mitu kaġun tal-pandemija. Biex bekk l-ammont ta' mwiet kawża tal-virus issa huwa dak ta' 482 b'ħames timwiet mill-bidu tas-sena l-ġdida. Bejn it-3 u l-4 kellna 922 każ ġdid ta' COVID-19 bl-ammont ta' każijiet attivi issa tela għal 14,632 beluf għadhom taħt kwarantina mandatorja. Tajjeb li wieħed jinnota li pajjiżna ra total ta' 7,414 każi ġodda fl-aħħar 7 ijiem. Min-naħa l-oħra l-kemm baqa' mhux jittieħed swab test ta' konferma, il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar fuq Facebook li fiequ 409 persuni fl-aħħar 24 sija. Kawża tal-pandemija bħalissa hemm 121 pazjent rikoverat fl-Isptar Mater Dei, fosthom 5 li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant diversi persuni li tkellmu ma' Net News ilmentaw dwar il-fatt li għadu qed ikun hemm dewmien sabiex jirċievu appuntament tal-iswab test. B'sorsi tagħna jikkonfermaw għal darb'oħra li s-sezzjoni tal-iswabbing spiċċat kważi jarkubteha bil-pis fuq il-ħaddiema jkompli jiżdied. Oħrajn ikkummentaw anke fuq il-medja soċjali dwar id-dewmien biex it-telefonati tagħhom lil-linji 111 u 145 ikunu mwieġba. Buħuta nsitra qed juru li anke damu sija jew aktar fuq il-linja.